Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kien jitħallas 20,000 euro kull 3 ijiem għax-xogħol legali li kien jagħmel fid-ditta legali tiegħu Equitas Legal li sħab miegħu kien hemm Georg Sapjano, esponent tal-Partit Nazzjonalista. Dawn id-dettalji ħarġu minn sentenza li ngħatat mill-Qorti tal-Primawla Ċivili. Equitas Legal fetħet kawża l-qorti sabiex tfittex għad-danni lill-kumpanija NetPro li bejn Settembru 2008 u April 2009 kienet tipprovdi servizzi teknoloġiċi lid-ditta legali ta' Delija. Ġara li għal 3 ijiem Equitas Legal kellha problema fis-sistema teknoloġika fejn ma setgħux jaċċessaw il-files tal-klijenti u għas-sistema tal-email. Meta ġie kkalkulat kemm tilfet flus il-kumpanija, Adrian Delija xedt li kien jitħallas 20,000 euro għal kull 3 ijiem. Fis-sentenza tagħha l-qorti kkunsidrat ukoll li d-ditta legali ta' Delija ma ppreżentat l-ebda dokumenti bħalma huma returns tat-taxxa. Dan minkejja l-fatt ukoll li l-kumpanija ngħatat beluf ta' euro f'xogħol ta' konsulenza minn Gvern Nazzjonalista. Espert finanzjarju li tkellem ma' One News qal li l-ammont ta' kemm kien qed idaħħal Adrian Delija żgur li ħasseb mhux ftit lil ħafna dwar il-mod li bih Delija spiċċa fi problemi finanzjarji tant li għandu jagħti eluf kbar ta' euro lid-Dipartiment tat-Taxxa. Fil-fatt huwa għandu jagħti lid-Dipartiment tat-Taxxa ma' 52,000 euro u ftit anqas minn 35,000 euro oħra f'imexxijiet lill-istess dipartiment. L-istess esperti staqsew kif il-kap nazzjonalista se jkun qed iħallas id-djun li għandu li fost oħrajn jinkludu self ta' 829,000 euro, overdrafts u bilanċi tal-karti tal-kreditu. Dan meta s-salarju tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni huwa ta' 43,000 euro fis-sena. Huwa ġie kwotat jgħid ukoll li m'għandu l-ebda kont ta' tfaddil minħabba l-fatt li huwa dejjem għażel li jinvesti fil-proprjetà.